Il-Pulizija mhix teskludi li serqa teluf kbar ta' euro li saret minn gabbana f'Tasliema fis-sigħat bikrin ta' 2 filgħodu setet kienet ħadma minn persuni li jafu sew kif topera din il-gabbana. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għalmu għan-news li żewġ ħallelin li kienu lebsin barnuża u tkellmu b'aċċent barrani kienu jafu sew il-post fejn kien is-sejf u li kien fih ammont sostanzjali ta' flus. Ingħad li l-ħallelin kienu jafu wkoll li l-gabbana kienet qiegħda tkun massa minn uffiċjal tas-sigurtà. Jidher li l-ħallelin jistennew joħroġ mill-bib ta' wara tal-gabbana u hawnhekk ħebbu għalih biex setgħu marru direttament fil-post fejn jinżamm is-sejf. Huwa indikattiv ukoll il-fatt li s-sejf ma nstab żgassat iżda nfetaħ permezz ta' ċavetta, dan filwaqt li l-ħallelin għalqu s-sejf qabel ħarbu minn fuq il-post. Żied jingħad li waqt li s-serqa ġġa tal-ħabta tal-4:09 ta' filgħodu, il-Pulizija ġiet marfa bil-każ madwar 3 sigħat wara meta l-uffiċjal tas-sigurtà nstab mitluf minn sensieħ u bħalqu marbut bit-tejp. L-assis Pakistani ta' 40 sena kellu jittieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza fejn aktar tard ġie ċertifikat li sofra minn ġieħ ħfief. Fl-aħħar sigħat il-Pulizija għamlet ħidma intensiva biex tiġbor kemm tista' filmati minn kameras tas-sigurtà li hemm imwaħħla ma' diversi proprjetajiet fil-madwar. Madankollu jidher li l-ħallelin ma setgħux jiġu identifikati minħabba li kienu m'għamdin. Dwar il-każ infetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat tal-Assa Esġid Mejgrima li ħattret diversi esperti sabiex jgħinuha. Il-Pulizija għadha għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.